Għal-kellim tal-Gvern Carmelo Abela iż-żieda l-għoli tal-ħajja ta' 58 ċenteżmu m'għandix tittieħed b'mod negattiv. Jekk iż-żieda għall-għoli tal-ħajja ħatkun baxxa, mela ejja ngħidu għalfejn kienet baxxa u ma naħdux b'mod negattiv. Iżda n-nies x'jaħsbu? 58 ċenteżmu huma biżżejjed? Stennew aktar. Min-naħa tagħna iddeċidejna nistaqsu lin-nies jgħidulna verament x'jaħsbu. U morna Bormla u Raħal il-ġdid. Nistaqsu lin-nies. Minn Bormla weġbuna hekk. Għasib dam għal-ħajja, għat ma stennejta naħseb l-inqas li taqgħu. Jażgur li mhuwiex. Żejjed. Mhux biżżejjed. Il-ħajja dejjem tuħala vera, mhux biżżejjed. Il-ħajja għolja mhux kif qed jgħidu huma irħisa. Għandu bżonn iżid iktar u tajtida tara ġifieri. Qabel il-lejbel li l-laburist ninten ifuħ u ġibuni vera. Il-58 li tagħna da, aqqas il-nazzjonalista għal ma tawhomna u konna ngegru, aħseb wara ngegru f'tagħna, daw kollha ta' madwarhom. L-ewwel hu, għat-tieni hu, t-tielet hu, r-raba' hu, kollox hu. Malta dan wkoll mhux vera, tagħhom u ta' madwarhom. Thank you. U 58 cents. Jiena ma nafx daw in-nies veru għajnihom magħluqin, imma l-qudiem ikunu jafu. Hekk il-bambin irid. Minn Bormla tlaqna lejn Raħal il-ġdid fejn hemm ġibna aktar reazzjonijiet. Ma x'tagħmel raħas id-dawl konna noqogħdu. Ftit naħseb jiena għażminijiet tal-lum mhux veru. Ma naf ma nifhimxu. X'nambuhom qas pakket ħalib. Kif wieħed jista' jara, il-kummenti tal-kelliem tal-Gvern Carmelo Abela jistonaw mhux ftit mal-kritika kbira li saret e kif tħabbar li ż-żieda tal-għoli tal-ħajja se tkun ta' 58 ċenteżmu l-inqas waħda għal ħafna snin. Anke l-Partit Nazzjonalista kritika din iż-żieda u fakkar li meta Joseph Muscat kien kap tal-Oppożizzjoni kien niżżel in-nies fit-toroq biex jipprotestaw kontra ż-żieda tal-għoli tal-ħajja li kienet id-doppju ta' dak li qed jagħti llum.